l-lukanda di, jew. Jwersa għalim. Jwersa. Tmiss li ġem. Astra. Għara, daqsek. Nilqawkom maħna ġewwa l-ewwel special ta' Overdrive fejn għamilna avventura ġewwa Salerno. Se neħdukom magħna fi vjaġġ ta' kważi 2000 km fejn morna nfittxu karozza li mhix daqshekk jissiba fil-Gżejjer Maltin illum il-ġurnata. Efhem, limited edition not by choice. X'inhi limited edition, m'hawnx minna men. Emma, anyway. Da kollu beda meta Mark ra avviż fuq website Taljana. Araw naqa. Vou pra Oslo, pra sair no Oslo. Bloco áspero da terra do bacalhau, que todo é. Thanks ta. Anyways, il-pass li jmiss kien li Moran Sullivan u nibbukja il-shipping tal-karozza għal meta nixtrija. Jekk nixtrija. Cai a neve ou passa sol, vai pra avenida no dia de carnaval. Issejja norukom għal vjaġġ tagħna kif żvolġa. Bażikament l-avventura tagħna kienet ikkonċentrata hawn isfel fiż-Żarbuna. Ta' kjara? L-Jemen tal-Italja. Anyway, bdejna l-vjaġġ tagħna minn Malta fejn badna titjira lejn Bari. Fejn wasalna hawnhekk u krejna karozza li sfortunatament kienet Fiat Panda magħmula mill-Weetabix. Fejn badna triq u tlaqna lejn Salerno. Fejn morna Antex konċessjonarju tal-Mazda biex naraw il-karozza. Eżatt. Kalbli. Rida ta' Jeremy Clarkson. Għasir nexxilu jwassal Panda sal-magna tal-biljet. Vjaġġajna kważi 250 km ġol l-iktar karozza skomda li qatt soqna, sakemm fl-aħħar wasalna l-lukanda. Alla kemm taf tibbukja men sabiħa, Jiena mhux ħanorqod miegħek ġosodda għax ma ħsilx int. Jien ħanorqod fuq dik tista' tkun skomda. Wara li qedna l-affarijiet fil-lukanda badna triq lejn l-autodealer. Għad-dispjaċir tiegħi il-karozza ma kienx fil-kondizzjoni li kont qed nistenna, ir-ritratti arqu xi ftit bija. Naturalment ippruvajt inniżżillu ftit il-prezz, imma dat-Taljan kien wisq qiebes u ddeċidejt li ma naġġilx u naħsibha ftit. Wara li rajt il-karozza live illum, konfondejt naqra x'm'għandax taqsam xejn ma' ritratti li kien batli fiha xabba sadid li f'ċerti postijiet anka pjuttost gravi u se tinvolvi ħafna iktar xogħol milli kont qed nimmaġina u ħafna iktar spejjeż u bejni u bejn ruħi jaqqasna f'x'se nagħmel, to be honest. Ovvjament kieku kienet karozza qiegħda Malta u mort nara, ġifieri qas kont nerġa' nħares lejha kont ndabbar rasi, imma la tkun għamilt dat-travel kollu u tkun organizzajt il-biċċa xogħol kollha taħsibha darbtej qabel taqbad u tgħid mhux ħanoħodha. Issa naraw norqod fuqha u nara x'niddeċidi filgħodu. Għamilt lejl newden u wara metru pizza u gallum birra iddeċidejt u l-għada tlaqna liha. Wara ħafna bikju teżista snin, Mark fl-aħħar sra l-karozza, alla volja kienet f'kondizzjoni naqar milli dak li kienet jistenna. Fil-verità, veru kelli naqra d-dubji tiegħi, però konti l-infittxa ħafna dil-karozza u peress li hija coupe u ma tantx issejbu, bażikament kelli nixtriha. Minant id-dealer kellna nċemplu towtra għax naturalment il-karozza ma kienx timxi, il-klaċ kien imwaħħal biex iniżżilna sal-port li qiegħed hawn x'imkien taħt trasmetju
biex jabbinna fuq il-vapur. Fil-fatt minn hemmhekk kellna naqbdu vapur tal-Grimaldi li ħajoħodna fuq vjaġġ ta' 1000 km sa Malta, però tow truck ma setax jabbinna fuq il-vapur. Għax il-vapur kien delayed 8 sigħat. Araw naqa'. Il-vapur għamel delay ta' 8 sigħat u sfortunatament ta' towing ma setax jistenna magħna u tefa' l-karozza f'ġemp u telaq. L-ebda ħaddim tal-port ma kellu idea fejn ser jitrakka l-vapur u spiċċajna għadna nistennew. Mbagħad stennejna u mar kanata. Wara 7 sigħat u nofs jilmaħna ħaddim tal-Grimaldi u ta' qalb tajba ju ġibdilna l-karozza sal-vapur u l-agonija fl-aħħar spiċċat. U spiċċajna nardu. Ifhem, xi ħadd minna biss raqat. Qabel wassalna Malta l-vapur kellu jwaqqafna hawnhekk ġewwa Catania. Post magħruf għal Maltin għal bar games iżda magħruf magħna għall-attentati ta' rapes u s-serq. Anyway, kellna 5 sigħat layover ġo dal-port u aħna bħala nies responsabbli morna fil-ħin. U fl-aħħar mill-port ta' Catania tlaqna l-aħħar biċċa tal-vjaġġ tagħna bil-vapur lejn Malta. Alla volja xorti kienet kontrina xorta wasanna qawwin u sħaħ. Il-karozza waslet Malta wara kedd enormi. Però dan kollu ma kienx għal xejn. Fil-fatt għandna sorpriża żgħira għalikom. Eżatt, nixtiequ nannunċjaw spin-off show tagħna bl-isem ta' Overdrive Restore fejn mhux biss ħanorukom kull pass relevanti fir-restawrazzjoni ta' dil-karozza. Però jien ukoll ħanirrestawra karozza tiegħi u ħanħallu f'idejkom biex tażlu ta' min hi l-aħjar. La tħajjart. Ibqgħu seguna fuq il-paġna uffiċjali tagħna Overdrive Malta u fuq is-sit uffiċjali overdrivemalta.com. Ejja nkomplu. Tmissniex għax-xaba Spaner. Waqt.